Id-daqqa ekonomika fuq pajjiżna kkawża tal-pandemija kienet ferm inqas minn dak imbassar mill-Kummissjoni Ewropea. Mill-ewwel riżultati lokali għas-sena l-oħra, is-sena li fiha faqqet il-pandemija jidher li frott il-miżuri li jittieħdu mill-Gvern, id-daqqa ekonomika għal pajjiżna spiċċat kienet ta' 900 miljun euro. Din hija terz inqas mit-telf mill-ispiża turistika li laħqet madwar biljun u 300 miljun euro. L-ekonomija Maltija naqset b'7% iżda dan huwa inqas minn dak previst. Hekk kif il-Kummissjoni Ewropea kienet qed tgħid li l-prodott domestiku gross ta' pajjiżna se jsofri minn tnaqqis ta' 9% u l-Bank Ċentrali ta' Malta kienet jistma' l-prodott domestiku gross se jonqos bi 8.2%. Fil-fatt, il-livell tal-prodott domestiku gross għas-sena l-oħra jidher li kien 330 miljun euro aktar mill-imbassar mill-Kummissjoni Ewropea u 230 miljun euro aktar mill-imbassar il-Bank Ċentrali. Dan kollu jindika li d-bassir tal-Kummissjoni Ewropea li kienet qalet li s-sena d-dieħla pajjiżna se jkollu l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea diġà qed iseħħ diversi xhur qabel ma kien imbassar. Fil-fatt, skont il-Eurostat fl-aħħar kwart tas-sena li għaddiet, ir-rata tal-attività ekonomika f'pajjiżna kienet ta' 3.8% akbar milli kienet fit-tielet kwart ta' dik is-sena. Minbarra li din kienet l-ogħla rata ta' tkabbir osservata fiż-żona euro. Ir-riżultati għal Malta jispikkaw aktar meta wieħed jikkunsidra li bħala medja fl-istess perjodu l-attività ekonomika fost il-pajjiżi taż-żona euro naqset b'9 perċentwal. Fil-fatt, fost l-oħrajn l-ekonomija Irlandiża naqset b'5.1%, dik Awstrijaka naqset b'2.7%, fil-waqt li fl-Italja u fi Franza kien hemm tnaqqis ta' 1.9% u 1.4% rispettivament. L-ekonomija Maltija bekk issa ilha żewġ kwarti konsekuttivi tikber fuq il-kwart ta' qabel. Mill-ewwel stimi tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO ħareġ li għas-sena l-oħra kollha kemmi il-prodott gross domestiku laħaq aktar minn 11 biljun u nofs euro. Dan wara li jitqies l-effett tal-għoli tal-ħajja. Minkejja l-pandemija, it-total ta' dħul għal ħaddiema f'pajjiżna tela għal kważi 6 biljun euro li jfisser żieda ta' 138 miljun euro, jew 2.3% aktar mill-ammont tal-2019 meta ma kienx hawn pandemija. Frott diversi miżuri li ħal-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela, fosthom anke l-COVID Wage Supplement ġew salvati eluf ta' impjiegi u r-rata tal-qatt f'pajjiżna issa qiegħda fl-istess livell tax-xhur ta' qabel il-pandemija. Il-livell ta' investiment fil-pajjiż ukoll baqa' ta' kważi 3 biljun euro fost oħrajn b'riżultat tal-ispiża kapitali qawwija fuq l-infrastruttura.